Kif bdew ifeġġu l-ewwel każijiet tal-coronavirus fl-Ewropa, fi Franza, is-Sovrintendenza tas-Saħħa Pubblika avżat sabiex jittieħdu numru ta' prekawzjonijiet jekk wieħed isifer sabiex jiġu ipprevenuti każijiet ta' dan il-virus f'pajjiżna. Hija avżat li dan il-virus jista' jittieħed b'kuntatt ma' persuna infettata. Dak li jkun għandu jżomm lura milli jiffrekwenta swieq tal-ikel fejn jkun hemm annimali mejtin u anke ħajjin. Dan fil-waqt li għandu jiġi evitat kuntatt ma' persuni morda, b'mod partikolari dawk li għandhom mart respiratorju. Avżat ukoll sabiex tinżamm l-indafa personali, partikolarment għandhom jinżammu notfa l-idejn, anke fejn jidħol il-konsum tal-ikel. Is-Sovrintendenza qalet li għandu jiġi evitat ukoll kuntatt mal-annimali, speċjalment mal-ħmieġ tagħhom. Apparti dan, qalet li dawn kollha li se jivvjaġġaw lejn iċ-Ċina għandhom jieħdu wkoll l-injezzjoni tal-influenza staġjonali tal-inqas 15 qabel ma jsifru lejn dan il-pajjiż. Dan apparti injezzjonijiet oħra li jittieħdu. Dawk li fi żmien 14 il-ġurnata minn mindu setgħu żaru il-belt ta' Wuhan fiċ-Ċina u li issa għandhom mart respiratorju akut u sintomi ta' rjieħat bħal deni, tuħ ta' nifs, sola u ġieħ fil-griżmejn għandhom jagħmlu kuntatt mat-tabib tagħhom u wkoll mal-awtoritajiet tas-saħħa pubblika. Il-virus feċ fil-belt ta' Wuhan fl-aħħar tas-sena li għaddiet u qed ikun maħsub li oriġina mis-suq tal-bejħ tal-annimali li hemm fl-istess belt. Sa issa kważi 2000 persuna madwar id-dinja laqtu dan il-virus, b'56 jitilfu ħajjithom. Uffiċjali fiċ-Ċina qegħdin jgħidu l-virus jiġi trasmess qabel ma jidhru s-sintomi tiegħu li qed jagħmilha iżjed diffiċli sabiex jiġi imxekkel it-tixrid tiegħu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.